Fil-Malta Mediterranean Hub ingħata bidu għal Sigma Euromed bis-sem ta' aktar minn 12,000 delegat f'waħda mill-ikbar konferenzi tal-iGaming madwar id-dinja fejn il-Prim Ministru ntlaqa' mill-fundatur ta' Sigma Eman Pulis. Il-Prim Ministru żar ukoll l-eżebituri u ra l-aħħar innovazzjonijiet fil-qasam tal-gaming u t-teknoloġija. Fi-stqarrija ntqal kif fi żmien li ġej il-Gvern se jkun qed jiżgura li Malta tibqa' pajjiż attrajenti għall-avvenimenti internazzjonali bħal dan u bekk qed jitfasslu l-pjanijiet neċessarji għal ċentru tal-konvenzjonijiet maħsub biex jaqdi l-bżonnijiet ta' summits globali bħal Sigma u oħrajn. Dan kif din l-inizjattiva tkompli ssaħħaħ ir-reputazzjoni ta' Malta bħala ċentru ta' eċċellenza fil-waqt li mistennija ssarraf f'investiment nazzjonali fl-ekonomija futura ta' Malta, anke bħala parti essenzjali mill-Viżjoni Malta 2050. Fil-fatt matul dawn l-aħħar snin Sigma servit ta' pjattaforma ta' opportunitajiet varji lil ħafna persuni fosthom Maltin. Tkellimna ma' Eman Pulis, il-fundatur ta' Sigma, li tkellem magħna dwar il-ftuħ ta' din il-konferenza. Darba mexxejnija f'Settembru biex l-impatt għat-traffiku ma jkunx daqshekk b'saħħtu. Konferenza suċċess, bdejna 11-il sen ilu, qegħdin illum il-ġurnata u m'għandi l-ebda dubju li b'din il-formula il-konferenza ħatibqa' f'Malta għal snin twal li ġejjin. Fil-fatt hemm 4 kumpaniji li qed ifittxu biex joperaw minn Malta u jiftu uffiċini tagħhom hawnhekk. Il-fundatur ta' Sigma qasam magħna wkoll l-aħbar li suppliers Maltin issa se jkunu qed jakkumpanjaw u jaħdmu mal-kumpanija Sigma anke barra minn xtutna biex bekk dawn se jingħataw opportunità li jkabru l-operat tagħhom fost oħrajn. Preċiżament huma se jkunu qed jaħdmu fit-8 fieri minflok dik li ssir lokalment biss. Sigma llum il-ġurnata mhijiex biss ġewwa Malta, però qegħdin fit-8 pajjiżi mad-dinja kollha, mill-Messiku, Filippini, South Africa, Dubai, qegħdin ġo 8 pajjiżi mad-dinja kollha. U qed insibu formula wkoll fejn is-suppliers Maltin jistgħu jiġu Malta mhux biss biex jarmaw f'Malta, qed naraw dawn l-stands sbieħ u hawn ħafna suppliers oħra mhux għall-stands biss. Qed nitkellmu ma' suppliers Maltin biex dawn ikunu jistgħu jaħdmu fuq 8 fieri mhux fiera waħda biss. U m'għandix dubju li x-xogħol ħajjisplodi għal dawn is-suppliers li tant ilna naħdmu magħhom. Intant tkellimna wkoll ma' żewġ suppliers Maltin, Mark Buttigieg u Damien Casapinta, li aċċennaw kif din l-opportunità se toffrilhom pjattaforma ikbar. Hija opportunità sabiħa ħafna, fim Sigma jnitna kemm loġistikament ukoll qed tagħmlilna ħafna kuntatti ma' suppliers ta' barra wkoll biex aħna nkunu nistgħu nitħattu magħhom bħala Sigma li għandek Sigma tibbekkjak għandek dejjem instrumentali biex inti tkun tista' tinnegozja aħjar u tkun tista' taħdem ma' barra u kif hemm suppost. Għandna ħafna xogħol ġo fija, importanti ovvjament li għandna bħala kumpanija tagħna nibqgħu ninvestu lin kollu biex il-livell tal-attività jibqa' jikber sostanzjalment. L-avveniment li għandu għaddej sa 3 ta' Settembru u wieħed minn żewġ attivitajiet ta' Sigma. Dan hekk kif Marzu li ġej se jkun qed isir avveniment ieħor simili fuq l-istess skala fl-MFCC ta' Qali.